Gino Kawki qal li fil-preżent is-sitwazzjoni li jinsab fiha l-animal welfare huwa ta' livell baxx ħafna. Din tkun l-ewwel struttura li tingħala li kieku daħlu fis-seħħ ir-regoli inklużi fil-White Paper illi ħareġ il-Gvern ftit ta' xhur ilu dwar l-istandards għal santwarji tal-annimali. Min-naħa tagħna rridu nagħmluha ċara li minkejja li l-annimali m'għandhomx vot xorta għandna l-obbligu li nieħdu ħsieb li dawn ikunu miżmumin tajjeb. Sfortunatament bejn il-kliem u l-fatti min-naħa tal-Gvern hemm baħar jikkumbatti, hemm diversi nuqqasijiet. Fil-Dipartiment tal-Animal Welfare hemm diversi nuqqasijiet, hemm element ta' mismanagement, hemm klieb uqtates mhumiex miżmumin fi stat tajjeb. Bħalissa teżisti sitwazzjoni fejn fi struttura maħsuba biex jinżamm kelb wieħed qed jinżammu 4. Dan qed iwassal biex diversi klieb qed jinħarġu mejta u oħrajn qed jittieħdu għal kura għal ġrieħi gravi kif jiġdu diversi ritratti li wera l-kellim laburista. L-istess sitwazzjoni tinsab fejn l-uqtates fejn ġew mgħoddija ma' 8 qattuż il-persuna li jieħu ħsieb l-uqtates biex tingħata impressjoni li s-sitwazzjoni tinsab taħt kontroll. Gino Kawki semma kif tant is-sitwazzjoni fl-animal welfare hija ħażina li numru minn dawk li kienu jaħdmu magħha telqu. Dan qed iwassal għal dewmien biex jiġu assistiti annimali feruti għal jatawn eluf ta' klieb illi għadhom mhux iċċipjati. Hekk kif ninsabu fuq l-adba ta' sajf ieħor, ikellim laburista appella biex isiru it-tienet għażwiemel tal-karozzini illi kellhom isiru s-sena li għaddiet u li iżda għadhom ma sarux.